Il-proċess tal-att tal-voti daħal fit-tielet jum tiegħu u mhux mistenni jintemm qabel tard il-lejla jew fis-sigħat bikrin ta' għada filgħodu. Dak tal-lum kien jum iddominat minn tensjoni u stennija kbira fiċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar. Dan hekk kif kulħadd jinsab fuq ix-xwieg biex jara fejn hu sejjer is-sitt siġġu. Xi ħaġa li sa issa għadha mhix determinata hekk kif id-distak bejn il-partiti baqa' jiċkien għalkemm kien dejjem favur il-Partit Nazzjonalista. Il-jum beda billi kif mistenni kienet eletta l-kandidata nazzjonalista Roberta Metsola. Metsola laħqet il-kwota fi 17 il-lat u bekk saret l-ewwel membru parlamentari Ewropew mara Maltija eletta bi kwota. Iktar tard kien eliminat il-kandidat tal-Imperium Ewropa Norman Lowell. Mit-trasferimenti tal-voti ta' Norman Lowell, il-Partit Laburista kiseb kważi 900 vot aktar mill-Partit Nazzjonalista, xi ħaġa li fetħet iktar il-kwistjoni ta' min se jieħu s-sitt siġġu. Bekk id-distak bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista kien ta' madwar 350 vot favur il-Partit Nazzjonalista. Fit-19 il-lat kienet eliminata l-kandidat tal-Partit Laburista Deborah Schembri. L-aktar li kisbu mit-trasferiment tal-voti tagħha kienu Marlene Mizzi u Miriam Dalli. Wara kien eliminat Charlon Guder. Din id-darba kienet il-kandidata Miriam Dalli li wirtet l-iktar voti u hekk resqet iktar lejn il-kwota. Għal-ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar, il-kandidata Miriam Dalli kienet bis 70 voti l-bot milli tkun eletta. Dan kien propju wara li wirtet voti tal-kandidat tal-Alternattiva Demokratika Arnold Cassola. 50 vot oħra wirtithom minn Norman Vella u spiċċat 20 vot il-bot mill-kwota. 20 vot li mistennija tikseb faċilment mill-voti ta' Lino Bianco li qegħdin jinfetħu bħalissa. Bekk għall-Partit Laburista għatem fit-tellieqa wkoll Marlene Mizzi, Clint Camilleri u Joseph Kuxkieri. Għall-Partit Nazzjonalista għatem Ray Buġejja li mistenni jkun eliminat fl-att li jmiss, David Kaza li mistenni jkun elett u Therese Komodini Kakija u Francis Zammid Dimek.